Hospice Malta ta' kull sena twettaq xogħol impeccabbli biex tgħin u tagħti kontribut kruċjali lil pazjenti bil-kanċer u mhux biss. Net News tkellem ma' Bernadette Bonici Kind, iċ-chairperson tal-istess entità, li fissritilna l-ħidma kontinwa li Hospice Malta jagħmlu u l-isfidi li huma jħabbtu wiċċhom magħhom ta' kuljum. Nirċevu xi 60 pazjent ġdid kull xahar. U fit-total fis-sena aħna nuħdu ħsieb xi 1300 pazjent u l-familjari tagħhom, għax ħafna drabi anke nagħmlu l-counseling anke l-familjari tal-pazjenti. Il-bżonn huwa li nkomplu nagħmlu din ħidma fil-komunità, kemm jista' jkun il-pazjent jinżamm id-dar fl-ambjent tiegħu, mal-familja, mal-maħbubin tiegħu, dejjem tgħin biex hu jibqa' ovvjament iktar komdu. Il-bżonn tagħna huwa li nkomplu din il-ħidma li ovvjament nofru bl-aħlas u nkunu nistgħu dejjem ngħinu kull min isaqsina l-għajnuna. It-tnejn Hospice ingħatat somma ta' kważi €1,000,000 mill-Gvern biex il-ħidma ta' din l-għaqda tissokta, ħidma li tiffoka anke fuq servizzi ta' appoġġ lil qraba ta' individwi milquta minn mart terminali. Bonici Kind esprimiet il-ħtieġa li l-poplu Malti u Għawċi bħal dejjem ikun ħanin u jagħti xi forma ta' kontribuzzjoni lil Hospice Malta aktar u aktar bħalissa meta dan iż-żmien tal-imxija mhu faċli xejn għalihom. Ovvjament il-pandemija ħadd ma stennija, ma kienx ippjanata żgur. Li ġara kien hemm impatt negattiv fuq il-fundraising kollu mhux tagħna biss ta' kulħadd. Sfortunatament din hija r-realtà. Però aħna konfidenti li bil-mod il-commitment tan-nies forsi ikunu jistgħu jallaw ukoll jagħtuna xi ħaġa żgħira. Wieħed jista' jgħin il-Hospice Malta billi jidħol fis-sit elettroniku hospicemalta.org.